Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. العودوة الطيبة نلقاكم القديسة tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt flaħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiħnina tiegħek mulej tiwiden għat-talbum li tagħna. Għammel li naraw sewa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jwallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Dakinhar tajtu minħabba s-sultan li tkunu ħtartu, imma l-mulej dakinhar ma jismakomx. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien ix-xjugħ kollha ta' Iżrael inġemgħu u marru għand Samwel f'Rama u qalulu: Ara, inti xjeħt u wliedek ma qabdux triqtek, issa għamlilna sultan biex imexxina bħal ġnus kollha. Dan li qalu, għatina sultan biex imexxina. Ma oġbux lil Samwel u mar jitlob quddiem il-mulej. Il-mulej wieġeb lil Samwel: Isma' minn leħen il-poplu f'kull ma jgħidulek, għax mhux lilek warbu, iżda lili warbu biex ma nsaltanx fuqhom. Samwel qal kull ma qallu l-mulej lill-poplu li kien talbu sultan u qalilhom: Dan hu dritt tas-sultan li qatt isaltan fuqkom, jeħdilkom is-subien tagħkom u jqedkom mal-karrijiet u maż-żwiemel u jiġru quddiem il-karru tiegħu u jagħmel minnhom kaptani ta' 1000 u ta' 50 raġel biex jaħartu l-ħrid tiegħu u jaħżu l-ħsad tiegħu u jaħdmu l-għodod għall-gwerra u t-tamir għall-karrijiet tiegħu. U jieħu l-bniet tagħkom biex jaħdmu l-fwieħa, isajru u jaġnu. U mir-raba tagħkom, mill-loqsma ta' dwieli tagħkom u taż-żebbuġ tagħkom jieħu l-aħjar u jagħtihom lill-qaddejja tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-miżira u tal-loqsma ta' dwieli tagħkom u jagħtihom lill-kortiġjani u l-uffiċjali tiegħu. U jeħdilkom l-aħjar minn fost l-sira, irġiel u nisa, u l-aħjar mill-baqar u l-ħmier tagħkom u jqabbadhom jaħdmu fix-xogħol tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-imrieħel tagħkom u intom tkunu l-sira tiegħu.
U dakinhar tajtu minħabba s-sultan li tkunu ħtartu, imma l-mulej dakinhar ma jismakomx. Imma l-poplu ma rridx jisma' minn kliem Samwel u qalulu: Le, ħajkonna sultan fuqna, ħankunu aħna wkoll bħal ġnus kollha, ħajaħkem fuqna sultan tagħna u jimxi qudiemna u jmexxi t-taqbid tagħna. U Samwel sama l-kliem kollu tal-poplu u tennihom f'idnejn il-mulej. U l-mulej qal lil Samwel: Isma' minn kliemhom u għamlilhom sultan. Il-kelma tal-mulej: Irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek, bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax inti l-foħrija tal-qawwa tagħhom, għal tjubitek nerfgħu rasna floli, għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddies ta' Iżrael is-sultan tagħna. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Profeta kbir hawn fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. Jekk ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Wara xi ġranet Ġesu daħal Kafarnawm, in-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed anqas quddiem il-bieb u qatt ixandrilhom il-kelma. U marru ħadulu qudiemu wieħed mifluġ merfuħ minn 4 min-nies. Billi ma setgħux jeżqu saħdejh minħabba l-kotra, għalaw is-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u niżlu minna l-frix li fuqu kien mindut il-mifluġ. Meta ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ: Ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittieba f'qalbhom bdew jgħidu: Dan kif qiegħed jitkellem hekk, dan qiegħed jidej. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet ħlief Alla biss? Ma li Ġesu ntebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruħhom, qalilhom: Għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef? Tgħid lill-mifluġ dnubietek maħfura, jew tgħidlu qum u aqbad frixek u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-blieda m'għandu seta' jaħfir id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: qum, aqbad frixek u mur lejn darek. Dak qam, qabad malajr frixu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew ifaħħru lil Alla u jgħidu: ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajniehom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-Ingliż hemm espressjoni li tgħid: Where there is a will, there is a way. U nara illi tispjega b'mod tajjeb ħafna dil-ġraja li smajna llum mill-Evanġelju skont San Mark, fejn hemm dawn l-4 min-nies illi refgħu lil dan li kien mifluġ u rriedu jeħduh quddiem Ġesu. U rridu li waslu hemmhekk quddiemu akkosta kollox. Meta waslu sabu n-nies ġewwa mimli fejn qed jitkellem Ġesu barra wkoll ma setgħux jgħaddu u qalu:
xorta nieħduh quddiem Ġesu. U għalhekk m'għaddewx mill-bieb u anqas mit-tieqa ma mis-saqaf. Fetħu toqba fis-saqaf u niżluh lil dan mifluġ quddiem Ġesu. Dawn l-erba' min-nies kienu nies ta' qalb kbira għax ridu jgħinuh lil dan il-miflux. Kienu nies determinati u ta' rieda soda. Jafu x'iridu u jagħmlu minn kollox biex jaslu għall-iskop tagħhom. U kienu nies ukoll ta' fidi kbira. Fil-fatt huma emmnu li jekk lil dan il-miflux jieħduh quddiem Ġesu u se jfejqu. U għalhekk għamlu minn kollox biex hu jasal quddiem Ġesu u Ġesu fil-fatt jgħid l-Evanġelju ra il-fidi tagħhom. Innutaw li l-Evanġelju ma jgħidx ra l-fidi tal-miflux, imma ra l-fidi ta' dawn l-erba' li kienu qed jarfawh. Fidi kbira illi waslithom biex lil dan il-bniedem iniżluh quddiem Ġesu. U x'għamel Ġesu? Ġesu kien qed jitkellem, qed iwassal il-kelma. U dawn interrompew id-diskors tiegħu. Naturalment, meta jaraw xi ħadd niżel mis-saqaf min jaf x'għamu dak li kien qed jgħid. Ġifieri, tantx taw kasu dak il-ħin. Imma Ġesu waqaf minn dak li kien qed jgħid. Għax għalih dal-bniedem qudiemu kien importanti. U l-ewwel ħaġa li jgħidlu hi dnubietek maħfura. Sa meta jgħidlu hekk Ġesu qed jgħid xi ħaġa li ħasdet dak il-ħin lil diversi nies, naħseb li l-kittieba ħasdithom għax bdew jgħidu dan kif qed jitkellem hekk. Dan qed jidej. Mela mhux Alla biss jista' jaħfer id-dnubiet, kienu qed jgħidu ħaġa tajba li Alla biss jaħfer id-dnubiet. Ma rridux jaċċettaw li Ġesu kien fil-fatt Alla li qed jaħfer id-dnubiet. Ma naħseb anki n-nies l-oħrajn inħasdu, anki dawk l-erba' min-nies għaliex dan ħadu l-mifluġ biex jitfejjaq. U l-ewwel ħaġa li qalu Ġesu dnubietek maħfura. U għaliex? Għaliex Ġesu irid il-ġid tal-bniedem sħiħ. Ma qallux dnubietek maħfura x'kien hemm xi rabta bejn id-dnubiet ta' dan u l-marda tiegħu. Mhux hekk. Imma għaliex Ġesu meta ra dal-bniedem l-ewwel ma mar fl-iktar ħaġa essenzjali. Hija importanti il-saħħa tiegħu fiżika, is-saħħa mentali, l-ewwel imma il-qalb li tkun fil-paċi ma' Alla, mal-oħrajn, miegħek innifsek. U għalhekk Ġesu minn hemm beda dnubietek maħfura. Għad kif nafu għadda wkoll biex fejqu fiżikament. Imma jurina Ġesu hawnhekk propju x'jiġi l-ewwel. L-ewwel hija l-ħajja tal-grazzja ma' Alla, dik tagħtina ħafna paċi fil-qalb. U minn hemm dejjem irridu nibdew għaliex il-ħelsien mid-dnub iġib tassew il-ħelsien għal ħajjitna l-ferħ f'ħajjitna. X'nitgħallmu minn din il-ġrajja? Nħarsu lejn nies differenti kollha hemm x'jallmuna hawnhekk Ġesu innifsu li jurina li għall-mulej aħna dejjem importanti u li jrid il-ġid sħiħ tagħna. Il-ġid sħiħ. Ibda mill-qalb tagħna li tkun tassew fil-paċi miegħu mal-oħrajn ma' nfusna. Imbagħad
Kallimna tal-mifluċ illi fittex lajnuna. Fittex lajnuna ta' dawn l-4 min-nies kieku mhux għal dawn l4 min-nies ma wasalx quddiem Ġesu. Imma għaraf li kellu bżonn lajnuna. Dawn l4 min-nies jalmuna ħafna wkoll. Id-determinazzjoni tagħhom, il-qalb kbira tagħhom, imma anke il-fidi tagħhom mexxiethom biex jagħmlu dak li hemm bżonn isir għal ġid ta' dan il-mifluċ. Meta nħarsu lejn il-kittieba mbagħad li juruna huwa kemm il-preġudizzi jamu lill-bniedem. Dawn laqas kienu kapaċi jifirħu dak li hu sabiħ, dak li hu tajjeb minħabba il-preġudizzi li kellhom. Din il-ġraja tispiċċa billi n-nies bdew ifaħru lil Alla. Jew aħna wkoll nissieħbu ma' dawn in-nies infaħru lil Alla għal dak kollu li jagħmel f'ħajjitna u nitolbuh ħafna biex jagħtina din il-fidi. Il-fidi li kellhom dawn l4 min-nies, il-fidi li ma talaqniex fina nfusna imma tmexxina biex nagħmlu dak li hemm bżonn isir għal ġid tagħna u għal ġid tal-oħrajn. Resu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kommudej mal-Knisja tiegħek inna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi u tgħinna biex il-fidi twassalna dejjem biex nagħmlu il-ġid lill-oħrajn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk li għandhom xi operazzjoni wkoll speċjali llum u nitolbu għal dawk illi qegħdin jagħtuhom is-servizz biex inti tgħinhom ħalli jaqdu bil-qalb b'ħafna mħabba. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Llum Soru Agostinjana, Sor Bartolomija tagħlaq 100 sena, llum nitolbu ħafna għaliha għal dawk kollha li għandhom din l-età sabiħa jew li se jgħadqu din l-età fil-ġranet li ġejjin kif ukoll anke għall-anzjani kollha. Tolbu biex il-mulej jgħinhom ħalli jgħixu dan iż-żmien tagħhom b'ħafna tifħir lilu, ringrazzjament lilu u anki b'ħafna imħabba u jsibu wkoll ħafna imħabba minn dawk ta' madwarhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, għal paċi f'Artimazza, f'Gaza, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex f'ħajjitna dejjem il-klim tagħna jkun klim ta' tifħir lilek, ta' ringrazzjament. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqahom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed tagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li biha nitqazzu naqilhom minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. F'fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, għaddej tiegħek minn ma jsoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Giusepp mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess Missier tagħna, Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u bħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, u Alla li tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom.
Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta, illi minna kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Nofru dan ir-rużarju llum għall-anzjani kollha, speċjalment għal dawk illi bħalissa għaddejjin minn dbatija propju minħabba l-età tagħhom u d-diffikultajiet li qed iġarbu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera wieħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-dbatija meta sir Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera wieħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh.
Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi sat nagħtik ikun li trid int kif fis-sema kif fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر لمن خاطئ لينا iddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkanti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi sat nagħtik ikun li trid int kif fis-sema kif fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aghfrilna d-dubietna bħalma naghfru lil min ħaطi lina daħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija
meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet qaddes ismek tidi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubbietna bħalma nafru l-minwaħħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dubietna, ħarisna minna tal-infern, ħu ġenerawih kollha u jini dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minwaħħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina l-inti omna li jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan at-turframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-firma tal-Papa Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minwaħħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulejn mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxibba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulejna nitolbuk li ngawdu dejjem is-seħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. U ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
Talba li semmik l-Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażżin u Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U Madder Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakolata konċizzjoni tagħha, imbirek it-loglu jissaħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus għas-ismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.